Il-Prim Ministru Joseph Muscat battak fuq il-Konsorzju Malti li ressaq mandat ta' inibizzjoni li wassal biex jitwaqqaf il-proċess tal-ftehim dwar it-trasport pubbliku. Waqt il-programm Għandi xi ngħid ippreżentat minn Andrew Azzoppardi nhar is-Sibt filgħodu, Joseph Muscat jakkuża lill-Konsorzju li kellu għanijiet moħbija meta ressaq dan il-mandat ta' inibizzjoni. Il-Konsorzju illi qed jipprotesta bħalissa qed naħdmu bih. Il-Konsorzju qed jipprotesta jinkludi il-UBS, jinkludi sidin tal-karozza tal-linja. Jaffa ftit ġimgħa oħra ta' xogħol. Kull ġimgħa li hija posposta mill-iffirmar tal-kuntratt il-ġdid hija ġimgħa li fihom dawn in-nies parti mill-konsorzju tal-lief ħajaqlaw aktar flus għax ħankunu qed inkomplu nużaw is-servizzi tagħhom għax nikru l-karozzi tal-linja min-naħa tagħhom. Muscat ma jaqaf xawn. Dawn in-nies għandhom interess mod ieħor ukoll għax jekk aħna ma mmorrux għas-sistema l-ġdida fl-ewwel ta' Jannar, kull ġimgħa li tgħaddi għandhom karozzi tal-linja mikrijin għand il-gvern brati pjuttost favorevoli wkoll u hija ġurnata, kull ġimgħa li tgħaddi hija ġurnata u ġimgħa li fihom ħajaqlaw aktar flus. Muscat ma tantx jomod kliemu fil-konfront tal-Konsorzju Malti u waqt l-istess intervista jakkużhom li qed jilagħbuha tal-verġni u tal-qaddisin. Jien ma xtaqx ngħidha din il-biċċa xogħol imma se jekk kulħadd ħajprova jilagħba tal-verġni u tal-qaddis irid ngħidha illi dawn in-nies għandhom interess mod ieħor ukoll. Claire Mifsud għal Net News.